Wara l-arrestu anke l-KPMG issa tefet ħarsi tal-ejn Għawdex, dan kif il-kumpanija internazzjonali investit biex fetħet uffiċċju f'Għawdex. Is-senior partner tal-KPMG, Tonio Zarb, spjega kif inħasset il-ħtieġa li l-ħaddiema Għawdxin jingħataw l-opportunità li jaħdmu wkoll minn gżirithom. Li għall-nies li jaħdmu magħna minn Għawdex li ftit minnhom jgħixu Għawdex u jkollhom jittraġettaw lej Malta ki kull jum, jew li jgħodu Malta matul il-ġimgħa u mbagħad jridu fil-weekend, qed tagħti opportunità ta' iżjed flessibilità għalihom u naqra inqas skonfort biex ngħidu hekk. U naħsbu wkoll li Għawdex huwa post importanti għalina fejn nistgħu nattiraw nies professjonali. Wara li żminilu l-kumpanija l-qed uffiċċju tagħha f'Malta, inħass il-bżonn li dan jerġa' jinfetaħ imma fil-gżira Għawdxija. Is-sentiment pożittiv fisritulna wkoll Britni Aktar, studenta universitarja li qed tingħata opportunità ta' xogħol mill-KPMG. Issa li fetħu dan l-uffiċċju hawnhekk Għawdex inħossni looking forward qed inħares b'entużjażmu għax naf li għada bitgħada meta niġi full-time magħhom jiena għandi nista naħdem xogħol full-time, ġoddar tiegħi stess, ura li tkun iktar konvenjenti, ura tfisser ħafna. Dan b'kuntrarju għall-ħela ta' ħin li kien ikollhom jqattgħu il-ħaddiema Għawdxin biex jaqsmu lejn Malta biex jaħdmu, ħin li issa jissarraf b'mod ferm aħjar għall-ħaddiema u għall-kumpanija nnifisha. Ħin li issa jissarraf kemm mal-familja kif ukoll jekk ikollok bżonn taħdem ftit iktar tista' issarfu bħala xogħlu. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Għawdex Anton Refalo u koll esprima s-sodisfazzjon tiegħu għall-fiduċja murija lejn il-gżira Għawdxija, sinjal qawwi favur l-investiment u l-potenzjal ta' din il-gżira, anke f'impjiegi ta' kwalità għall-Għawdxin fil-qasam tal-informazzjoni teknoloġika.